Il-kabinet ta' prova li tina tal-mafra presidenzjali lil l-Vins Muscat brab ta' mal-til tal-avukat Karmel Kirkop, delit li kien sef bir kirkara fl-2015. L-avukat Karmel Kirkop ta' 51 sena minn Birkirkara kien inqatel qatel kisa hu biret fi sparatura li seħet kmini fil-odu, waqt li ju kien qed jiftaħ il-garax fi triq ġanni borċ fi stess. L-avukat Kirkop Mister Tatifel instab fl-ewel solar fid daħla ta' kumpless ta' garaxijiet mifruxa fuq erba solari li jinsabu rip l-skola primarja tal lokal Fil-ħin tal-esparatura, isparatura Kirkop kellu fideh bagalja u l-mobile. il vitmant tlaqat min fġembu u jħor f'sidru. sidru Ma fil-post ma kinux instabu skrata tal arma l-intużat aktar xħendgan. L-avukat Karmel Kirkop kienu kol president tal-banda Duke of ta' Birkirkara. il tal-avukat Kirkop għatma ma kienġi solvut. B'din il-mafra presidenzjali jider li issa se toħroċ il-veritas ħiħa dwar dan l-assassinju bil-koħħu marbut li jgħati l-informazzjoni kolla li għandu.